Numru ta' Maltin spiċċaw f'sitwazzjoni frustranti wara li kienu ilhom maqbuda f'Ġinevra għal aktar minn 36 siegħa. Dan hekk kif il-ħadd ħarġet l-aħbar li l-ajruplan tal-Air Malta li telaq minn Ġinevra fi triqtu lejn pajjiżna bit-titjira KM 483 kellu jagħmel inżul ta' emerġenza lura fl-ajruport ta' Ġinevra wara problemi tekniċi li esperjenza fl-ajru. Il-passiġġieri kellhom jaslu lura Malta għal ħabta ta' 9:10 tas-Sibt filgħaxija. Iżda minħabba din il-problema huma baqgħu maqbuda f'Ġinevra. Persuni li tkellmu ma' Net News għalunna li l-unika żewġ għażliet li jingħataw 24 siegħa wara kienu li jekk l-ajruplan li kienu fuqu jitranġa dan possibilment kellhom jiġu Malta matul il-jum ta' tnejn. L-għażla l-oħra kienet li possibilment se jkollhom jistennew sa 3 filgħodu biex jirkbu mat-titjira li jmiss. Ma' Net News l-Air Malta kkonfermat li l-passiġġieri kollha li xorta xtaqgħu jivvjaġġaw se jkunu għamlu dan bl-aħħar passiġġieri li fadal se jivvjaġġaw fuq it-titjira KM 483 it-3 5 ta' Settembru minn Ġinevra għal Malta. Matul il-ħadd u tnejn xi passiġġieri setgħu jivvjaġġaw mill-ġdid bl-użu ta' servizzi tal-linji tal-ajru oħrajn, filwaqt li xi wħud għażlu rifużjoni u ma xtaqux jivvjaġġaw. Għal dawk il-passiġġieri li ġew rerouted fuq linji tal-ajru oħra jew li se jkunu qed jivvjaġġaw fuq titjira diretta minn Ġinevra għal Malta it-tlieta ġiet ipprovduta akkomodazzjoni f'lukanda f'Ġinevra. L-Air Malta għal darb'oħra skużat ruħha għal din is-sitwazzjoni u qalet li sfortunatament ma kien hemm ebda ajruplani disponibbli.